Għal diversi snin kien hemm il-karba biex l-iskola primarja tal-Imsida tkun irranġata. Dan wassal biex il-Ministeru tal-Edukazzjoni flimkien mal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada jimplementaw il-bidla li tant hemm bżonn. Il-ħidma se tibda f'Ottubru li ġej u biex il-ħaddiema u l-istudenti ta' din l-iskola ma jkunux fil-periklu se jkunu trasferiti lejn l-iskola ta' Santa Venera. Sabiex ma jinħoloqx skariċ lil ġenituri li jkunu jridu jwasslu lil uliedhom l-iskola se jkun provdut it-trasport minn diversi postijiet fl-Imsida u dan jaħodhom Santa Venera. Trasport li se jkun taħt supervizjoni u se jkun offrut għat-tfal tal-kindergarten ukoll. Waqt tarif li ngħata lill-midja, is-Segretarju Permanenti Frank Fabri enfasizza li l-iskola tal-Imsida se tinbidel f'waħda proprja fejn fiha l-għalliema jieħdu gost jgħallmu u tfal jieħdu gost jitalmu. B'investiment ta' madwar 2,500,000 euro, il-proġett se jieħu sentejn u se jwassal biex l-iskola primarja tal-Imsida tkun waħda iktar prattika u aċċessibbli. Fost il-bidliet hemm dik li minn 24 klassi se jiżdiedu għal 47 klassi. Dan fil-waqt li kull klassi ikollha l-arja ikkundizzjonata. Is-sala preżenti se titwaqqa u se tinbena sala ġdida li fiha mhux biss isiru r-reċti u jum il-premjazzjoni imma anke jiġu prattikati għatt attivitajiet sportivi. Huwa mistenni wkoll li jinbena Child Care Center kif ukoll parkeġġ taħt il-ground eżistenti. Ingħad li d-deċiżjonijiet fuq l-iskola tal-Imsida qed isiru pari passu ma' dak li jixtiequ l-għalliema, filwaqt li l-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada se tkun qed tfittex l-approvazzjoni mill-Assoċjazzjoni tal-Awtiżmu. Il-proġett se jinvolvi wkoll bini ta' solar ieħor u se tkun indirizzata għall problema tal-ħafna diżlivelli li jeżistu. Fabri saħaq ukoll li l-faċċata se tinżamm fis-sura oriġinali tagħha minħabba il-valur arkitettoniku li għandha.